Ħamrun Spartans ġew iddekjarati champions tal-Kampjonat Premier wara 30 sena. It-tmien kampjonat ta' Ħamrun Spartans ġie deċiż waqt il-Kumitat Eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, l-MFA. Il-klabb Ħamrunis rebaħ dan il-kampjonat wara ntlabu 75% tal-lob tal-istaġun. Tul l-istaġun it-tim Ħamrunis baqa' konsistenti fejn fl-aħħar logħba li lab għeleb lill-Hibernians li ġew fit-tieni post. Fil-Ħamrun sibna atmosfera ta' festa minkejja ċelebrazzjonijiet ma setgħux isiru bħas-soltu minħabba restrizzjonijiet tal-pandemija. Dan hekk kif diversi persuni niżlu fi stradarjali fejn il-ħornijiet tal-karozzi ddominaw din it-triq prinċipali bit-tpaqpiq. Hemmhekk sibna preżenza qawwija tal-pulizija u uffiċjali oħra tal-awtoritajiet tas-saħħa jaraw li kulħadd josserva r-regoli marbuta mal-imxija. Dan anke wara l-ġimgħa filgħodu il-klabb appella l-kawtela ftit qabel ma ttieħdet id-deċiżjoni mistennija li l-Ħamrun se jsiru champions. Fil-Ħamrun iltqajna mal-ex-plejer tal-Spartans Joe Brinkat li kien parti mill-aħħar tim li rebaħ il-kampjonat qabel dak tal-lum. Huwa pjaċir ħafna u wara da snin kollha. Id-dispiċċi li għandi bis-sitwazzjoni li hija wara 30 sena ma tistax tiċċelebra kif suppost. Imma naħseb l-Ħamrun kien jixraqilna li noħdu l-kampjonat, naħseb kienu l-istaġun kollu tajjeb. Quddiem il-Knisja ta' San Gejtanu kien hemm diversi persuni li żammaw id-distanza minn xulxin fejn fost dawn kien hemm l-ex-plejers tal-Spartans, Gejtu Refalo u Alex Azzopardi. Ifisser ħafna x'wara da snin kollha. 30 sena hu iġġeddidlek memorji ta' meta konna nilagħbu. Ir-reb tal-kampjonat huwa pjaċir għax wara 30 sena. Però fl-istess ħin dispjaċir għax kont nippreferi li komplejnieh. Bħal dawn l-ex-tilel tal-Spartans nies oħra sprimaw il-ferħ. Ovvjament issa saħ tal-lum, xi ħaġa kbira li xi ħaġa sabiħa insertat illi ma nistgħux niċċelebraw, anzi qegħdin niċċelebraw milli dawnek mill-aħjar li nistgħu. Kien niftakar ta' qabel għax jiena naqra anzjan, però illum daw iż-żgħażagħ li talgħu illum qatt narawhom daw l-affarijiet u jixtiequhom u ma jistgħux jiċċelebraw kif jixtiequ għax kieku bħallhom il-Ħamrun taf x'inhu miżewd bin-nies mhux mill-Ħamrun biss imma minn kullhom kien.